Tikkarga l-atmosfera ta' konfront fil-Partit Nazzjonalista. 24 sija wara l-kundanna tal-eżekuttiv tiegħu il-Partit Nazzjonalista ħareġ sfida pubblikament lid-deputat Jeffrey Pulicino Orlando. U dan wara li sa nhar it-tnejn il-Prim Ministru kienet jgħid li kienet jemmen li kellu grupp parlamentari maqut. Fil-Parlament waqt id-dibattitu fuq il-mozzjoni li talbet għar-reżenja ta' Richard Kakija Caruana, Pulicino Orlando kien iddikjara illi kien hemm mal-10 deputati oħra nazzjonalisti illi xtaqu li bħalu jivvotaw favur din il-mozzjoni. 72 sija sħaħ wara l-Partit Nazzjonalista qal li għandu fideh dikjarazzjoni firmata minn 33 membru parlamentari tiegħu illi qegħdin jgħidu illi ma kellhomx intenzjoni li jivvotaw favur il-mozzjoni. Id-dikjarazzjoni ma kienitx firmata mid-deputati nazzjonalisti Jeffrey Pulicino Orlando u Jesmond Muljet. F'reazzjoni iżda Jeffrey Pulicino Orlando qal li huwa jibqa' jtenni dak li qal fil-Parlament. Saħaq li fil-pussess tiegħu għandu anki SMS li jirċieva minn deputati nazzjonalisti li jiddikjaraw miegħu illi xtaqu jivvotaw favur il-mozzjoni illi talbet ar-riżenja ta' Richard Kakija Caruana. Fi żvilupp ieħor Franco De Bono kiteb il-Partit Nazzjonalista biex tkun irtirata l-kundanna tal-eżekuttiv fil-konfront tiegħu. De Bono wara d-dispjaċir tiegħu illi ma ingħatax il-possibilità li jiddefendi ruħu mill-akkużi li saru kontrih u qal li l-kundanna fil-konfront tiegħu ma kienet tidher imkien fuq l-aġenda tal-laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista ta' nhar l-Erbgħa. Min-naħa l-oħra d-deputat nazzjonalista Charlo Bonnici qal li l-kundanni min-naħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista juru li l-affarijiet fl-istess partit mhumiex business as usual. Għal Bonnici, iż-żewġ voti dwar il-mozzjonijiet fil-Parlament kienu daqqa taħt iċ-ċintorin u waslu biex imbarazzaw lill-Partit Nazzjonalista. Żied li għalih il-Partit Nazzjonalista mhux ikun jibes biżżejjed ma' Pulicino Orlando, Muljet u De Bono quddiem il-ħsara illi qiegħda ssir.